L-ewwel qabel kollox ma nistax naħbi l-ferħ li nħoss f'qalbi li qed inħoss f'qalbi meta qiegħed hawnhekk f'nofskom, f'nofs din il-komunità imħalta b'ħafna żgħażagħ, b'ħafna żgħar, b'ħafna familji bit-tfal żgħar. Ekku nirringrazzja lil Alla għalikom u nirringrazzja lis-saċerdoti tagħkom, il-kappillan u s-saċerdoti tagħkom li jieħdu ħsieb din il-komunità għażiża taħt il-protezzjoni tal-Apostlu Kbir San Pawl. San Pawl fil-ħajja tiegħu waqqaf diversi komunitajiet insara matul il-Mediterran kollu kemm hu. Il-vjaġġi li għamel San Pawl fi żmienu kienu impensabbli, xi ħaġa tal-imġienen, xi ħaġa kbira ħafna. Tant kemm ġera 4 darbiet dar il-Mediterran kollu San Pawl. Għaliex? Għax wara li kien waqqaf komunità mbagħad kien imur jara kif inhi l-komunità. Kien imur biex iħeġġiġha biex jgħinha lil din il-komunità. U l-iskop tiegħi u dan sempliċi ħafna li flimkien ma' saċerdoti tagħkom nerġgħu nħeġġukom, nitħeġġu lkoll flimkien għax anke aħna għandna bżonn nitħeġġu biex inkunu dixxipli veri ta' Ġesu. Għaliex? Għax jaqblilna nkunu dixxipli veri ta' Ġesu. Jaqbel lili, jaqbel lil kull wieħed u lil kull waħda minnkom. Il-Vanġelu tal-lum mod sempliċi ħafna jitkellem fuqna. Jitkellem fuqi, fuq kull wieħed u kull waħda minna. Il-kol kemm aħna nagħmlu parti minn familja. Kollha kemm aħna. Ħadd ma waqa' mis-sema waħdu, imma b'xi mod jew ieħor kollha nappartienu għal persuni. Forsi ħudd minna mill-qrejb, missier, omm, ulied, aħwa, u oħrajn mill-bogħod, forsi l-ġenituri mejtejn, forsi xi ħadd jgħix waħdu, forsi xi ħadd ċirkustanzi ġabuh li jissepara. Imma b'xi mod jew ieħor aħna lkoll kollha kemm aħna parti minn familja. U din hija realtà li rridu nżommu qudiem għajnejna. Alla meta ħalaq il-bniedem, immaġinaw fil-bidunet, meta ħalaq il-bniedem Alla qatt ma mmaġinah waħdu. Alla qatt ma mmaġina li l-bniedem jista' jgħix waħdu, joqgħod waħdu. U sa mill-bidunet Alla ħass il-bżonn jgħidilna l-Vanġelu tal-lum, l-ewwel qari tal-lum, li joħloqlu għajnuna li tottalih. Allura s-solitudni Alla ma jridix. U meta f'familja jkun hemm tifel jew tifla, u llum insibuha spiss komuni li jibda jinqata' għalih waħdu. U l-kompjuter, u l-tablet, u l-laptop, waħdu, jiena naħseb li rridu nitħasbu ftit, ma nix ninkwetaw ma nibdew nitħasbu ftit. Għaliex? Għax mhumiex sinjali tajbejn, għax il-persuna ma tistax tkun kuntenta, ma tistax tgħix f'kuntentizza, fis-serenità, fil-ferħ, jekk tkun weħida. Aħna maħluqin biex inkunu flimkien. U l-iktar ritratt perfett ta' kif inkunu flimkien hija l-familja. Hija l-imħabba bejn raġel u mara bejn mara u raġel. Imħabba sħiħa, imħabba għal dejjem. Ngħidu kif inhi, kieku jkollni nistaqsikom. Hawn xi ħadd minnkom li ma jixtieqx li jkun maħbub 100%? Hawn xi ħadd minnkom li ma jixtieqx li jkun maħbub għal dejjem? Żgur li kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna nixtiequ nkunu maħbubejn 100% u għal dejjem. Allura dak li jitlob Ġesu lir-raġel u lill-mara, dak huwa bżonn tiegħi, bżonn tiegħek, bżonn tagħna. Iwa kultant ikollna ħafna challenges fil-ħajja biex nagħmluh biex inwettquh dan, ikollna ħafna sfidi, ħafna diffikultajiet, imma huwa bżonn tagħna. Bżonn tiegħi, bżonn tiegħek ta' kull wieħed u kull waħda minna li inti jkollok il-xatt li jħobbok 100% u għal dejjem. Għal dejjem. Kieku xi ħadd jibda jiddubita u jgħid imma din il-persuna li għandi ma' ġenbi mhix ħatobni għal dejjem, jien naħseb li ma jiżżewwiġiex jew ma tiżżewġewx. Għax kull min jidħol għal relazzjoni ta' żwieġ ikollu f'moħħu li l-persuna li għandu ma' ġenbu se tħobbu 100% u għal dejjem. U kull min jidħol għal relazzjoni ta' żwieġ iħoss f'qalbu li għandu jħobb lil persuna li għandu ma' ġenbu 100% u għal dejjem. Għax inħossuha din. Staqsu l-tfal, ara kemm hawn tfal hawnhekk. Staqsuhom l-tfal, x'tixtiequ l-iktar mingħand il-parents tagħkom? X'tixtiequ l-iktar mingħand il-ġenituri tagħkom? Tafu x'jgħidulkom li l-parents tagħna jkunu ma jiġġildux, jkunu jiftehmu. Li jkunu jiftehmu flimkien.
Mhux tant li jkollhom ħafna rigali, li jkollhom il-mobile, li jkollhom it-tablet, li jkollhom il-PlayStation, li jkollhom dak ukoll. Dak ukoll. Imma wara dejk, wara t-toj, wara l-preżent, ikunu jridu preżenza ta' parents li jiftehmu, parents li jiftehmu flimkien. Imma dak li jgħod għall-familja, aħna għedna li Alla li l-bniedem ma jimmaġinaħx waħdu, imma jimmaġinaħ ma' ħaddieħor, jgħod għal kull tip ta' komunità, mod speċjali għall-parroċċa. Jgħod għall-parroċċa. Meta smajna l-lum li Alla jixtieq li r-raġel u l-mara jibqgħu flimkien, nistgħu wkoll b'tixbija nifhmu li Alla qiegħed jitlob minna bħala komunità parrokjali taħt il-protezzjoni ta' dan l-Apostlu kbir tal-ġnus San Pawl, jitlob li jkun hemm il-komunjoni, jitlob li jkun hemm l-imħabba laqda bejnietna. Aktar ma jgħaddi żmien, aktar nies jiddeċiedu li ma jibqgħux dixxipli ta' Ġesu u x'veru. Imma hemm xi ħaġa li tagħżilna minnhom dawn. Hemm xi ħaġa li lilna timmarkana u li min jara ngħid dawk Kristjani u l-oħrajn mhumiex. Skont il-Vanġelu, dak li jimmarkana, dak li lilna jiddistingwina, għandha tkun il-konsern, l-imħabba, il-kura, l-attenzjoni lejn xulxin. Mhux ir-rabja, mhux il-konflitt, mhux il-pika, mhux il-mibeda, imma l-attenzjoni u l-imħabba lejn xulxin. U din l-imħabba ngħixuha propju hawnhekk madwar il-mejda tal-Ewkaristija. Isna familja maquda illi tistenna l-jum tal-ħadd biex tinġabar u tiltaqa' flimkien, biex tiekol flimkien, biex titkellem flimkien, biex tiddiskuti flimkien, biex jekk hemm bżonn taqsam ma' xulxejn anki fejn ma taqbilx. Għax hekk tagħmel familja matura madwar il-mejda mal-qsejn tal-ħobs jew mal-qsejn tal-ikel għax illum il-ħobs. Tfittxu bil-lenti fuq l-imwejjed ta' żmien ma dik issibu, jew issibu ftejt. Mal-qsejn tal-ikel hemm il-qsejn tal-ħajja, naqsmu l-ħajja. U għalhekk ninġabru għaw il-ħadd madwar l-Ewkaristija biex nitħeġġu u nikbru flimkien fl-imħabba bl-istess imħabba li bija jħobbna Ġesu li jagħti lilu nnifsu għalina.